Enric Tabone hija artista Maltija bbażata fir-Renju Unit illi ilha attiva għal kważi 20 sena issa. L-iskulturi u xogħlijiet oħra ta' Enric Tabone issa jistgħu jitkawdew bejn il-qxur ta' ktieb ġdid b'kompilazzjoni u b'kumentarju ta' Tony Sant. F'din ir-rokna inqalbu l-paġni ta' din il-pubblikazzjoni bit-tama li xogħol Enric narfuh aħjar. Madul dawn is-snin ipproduċiet ammont sostanzjali ta' xogħol u tant ipproduċiet xogħol illi f'din l-aħħar sena jiena ppreżentajt żewġ wirijiet ta' xogħlijiet tagħha. L-ewwel li ppreżentajna kienet wirja ta' xogħlijiet tagħha illi hi pproduċiet matul is-snin qabel l-2021 u issa aktar riċenti dik il-wirja kien jisimha Trasparenza u iktar riċenti għamilna il-wirja Prestorja illi hija bit-tema ta' il-figura tal-mara fi żmien prestoriku minn perspettiva femminista. Enric Tabone tispikka bħala artista sew fix-xena Maltija u sew fix-xena internazzjonali għal żewġ raġunijiet. L-ewwel raġuni hija l-użu tal-materjal tal-plexiglass, b'mod partikolari l-użu tal-plexiglass trasparenti. U fix-xena lokali nistgħu ngħidu li dan il-materjal mhux biss mhuwiex użat regolarment minn artisti oħra, imma huwa wkoll il-fatt illi Enric Tabone iġġib perspettiva femminili ħafna fih dan. Jiġifieri mhux f'sens ta' li hemm xogħol illi huwa delikat u femminili u li għandu x'jaqsam forsi li wieħed iħares leħu jgħid dan għamlitu mara, imma wkoll temi li jorbtu ma' kif il-mara tippreżenta ruħha u tħares lejn il-figura tagħha li huwa mod differenti minn kif ħarsu lejha ngħidu aħna l-irġiel. Il-ktieb dwar Enric Tabone huwa maqsum f'żewġ partijiet primarjament. Parti mill-ktieb hija katalgu estensiv ta' xogħlijiet kollha ta' Enric Tabone illi ipproduċiet sa mill-bidu ta' snin 2000 lil hawn. Il-kumplament tal-ktieb huwa dettalji dwar ix-xogħlijiet tal-artista imma minn perspettiva kuratorjali. Naturalment isibu wkoll biografija ħafifa ta' l-artista kif ukoll bibliografija sħiħa ta' dak kollu illi inkiteb u ġie pubblikat dwar Enric Tabone matul is-snin. Skont jien l-aktar ħaġa illi tispikka f'dan il-ktieb mhuwiex biss il-ktieb innifsu u kif huwa ppreżentat, imma anke edizzjoni speċjali illi ppreżentat l-artista f'edizzjoni limitata ħafna għal kolletturi fejn hemm speċi ta' slipcase illi l-ktieb jiddaħħal ġa fih u kull wieħed minn dawn huwa uniku. Ġifieri min ikollu wieħed minn dawn qiegħed fl-istess ħin ukoll jixtri xogħol tal-arti ta' Enric Tabone. Aktar dettalji dwar Enric Tabone u dwar il-ktieb illi konna qegħdin nitkellmu dwaru llum issibuh permezz tal-website personali tagħha li sibuha fuq enrictabone.com.